Fil-ġimgħat li ġejjin il-Gvern se jniedi uffiċjalment il-Malta Vision 2050 dan żvelaħ il-Prim Ministru Robert Abela f'indirizz annwali tal-awguri tal-ewwel tas-sena lil korp diplomatiku. Dr. Abela tkellem dwar l-anijiet ta' din il-viżjoni u fosthom l-istabilità u l-kapaċità li l-pajjiż jadatta u jilqa' għall-isfidi internazzjonali. Driven by progress, signals openness to innovation, technology and reform as engines of sustainable development. Fostering a healthy quality of life for all places people, well-being and inclusivity at the very center of national development, ensuring that progress benefits every segment of society. Dwar l-aħħar żvilupp internazzjonali, il-Prim Ministru Abela qal li Malta hija impenjata għal paċi u r-rispett lejn il-liġi internazzjonali. F'dan l-isfond appella għal soluzzjoni paċifika u demokratika fil-Venezuela. Dwar is-sitwazzjoni fl-Ukrajna, il-Prim Ministru appella wkoll għal paċi ġusta u dejjema waqt li Malta tibqa' tħares in-newtralità kostituzzjonali. Tkellem ukoll dwar ħidmet Malta fid-diplomazija fosthom bis-sem tagħha tul il-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa u fl-OSCE. F'dan l-isfond Dr. Abela saħaq mal-korp diplomatiku li l-ebda nazzjon mużajr wisq biex jispira il-bidla. Intant waqt laqa fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Oppożizzjoni trid aktar paċi bejn il-Gżejjer u l-istati kollha. Immen li Malta għandha vuċi b'saħħitha on international level biex inkomplu nġibu progress u nġibu riżultati pożittivi anke fuq livell internazzjonali, speċjalment f'mumenti kritiċi bħal maħna bħalissa minħabba l-istabilità internazzjonali li għandna rigward bejn ir-Russja u l-Ukrajna fil-Middle East. Dr. Borġ qal li l-korp diplomatiku li minkejja ċokon Malta jibqa' jkollha rwol importanti x'tilab.